It-tieni mewġa tal-pandemija li qed tolqot lil gżejjer Maltin qed tkompli turi żieda fil-każijiet fejn is-suppost normalità ġdida fissret żieda ta' 477 fl-aħħar 7 ijiem, aktar mill-ammont kollu rreġistrat bejn Mejju, Ġunju u Lulju flimkien. Dan wara li fuq il-paġna tal-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook tħabbar illi fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 100 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każi attivi jiżdiedu għal 710. Minn Marzu sissa total ta' każi pożittivi ta' coronavirus jammonta għal 3898. Min-naħa l-oħra bejn il-ġimgħa u s-sibt fiequ 22 persuna biex it-total ta' persuni mfejqa issa huwa dak ta' 2937. Skont il-Ministeru għas-Saħħa mill-75 każ imħabbra l-ġimgħa 19 kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentement, 6 kuntatti diretti ta' persuni pożittivi, 2 infettati fil-post tax-xogħol u wieħed importat. Bekk, 47 mill-każi mħabbra l-ġimgħa ma kellhomx idea minn fejn setgħu ġew infettati. Dan fil-waqt li l-vittmi ta' COVID-19 f'pajjiżna huma 41 b'6 fatalitajiet irreġistrati fl-ewwel jiem ta' Ottubru. Dan kollu wara illi l-imxija tal-virus f'pajjiżna nfirxet ukoll fid-djar tal-anzjani bil-konsegwenza li ġew irreġistrati diversi fatalitajiet fost l-anzjani l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà Maltija. Iżda din il-ġimgħa fuq ix-xandir tal-Istat is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjani Silvio Parnis għażel illi jaħsel idejh milli jerfa' ir-responsabbiltà. Everything under control qed imutu n-nies. Jiena kieku kont ninkwieta se kieku ma għamilna xejn. Jiena m'għandix kontroll fuq l-imwiet tan-nies. Dan fil-waqt li kif il-ħadd ser jibda jingħata l-vaċċin kontra l-influenza lil vulnerabbli, anzjani u tfal taħt is-6 snin, il-President tal-Unjon tal-Infermiera u l-Qwiebel Paul Pace fakkar li d-direttiva lill-infermieri illi ma jamministrawx il-vaċċin għadha fis-seħħ kawża tan-nuqqas taqbil mal-Gvern ta' Roberta Bela. Fl-istess waqt ma' Net News tkellem ukoll il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba Martin Balzan li stqarr li nsab ferm inkwetat biż-żieda fil-każi u li s-sitwazzjoni fl-ITU hi ta' tħassib wisq. Għal-aqstan sostna li fit-tmiem din il-ġimgħa il-mam ser tkun qed tipproponi u tfassal numru ta' miżuri sabiex tippreżenthom fil-jiem illi ġejjin. Sa dan it-tant, iż-żieda ta' 100 każ imħabbra s-sibt tfisser it-tieni l-akbar ċifra f'pajjiżna ftit jiem biss wara li uliedna marru lura fuq il-bankijiet tal-iskola b'insistenza mill-Gvern ta' Roberta Bela, ġimgħat wara li l-istess Bela kien irredikola lill-esperti li ppruvaw jiftħu għajnejn il-poplu. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Francesco Catania, għal Net News.